Dwar il-każ taż-żewġ tfal li allegatament qed jinżammu maħqura mill-ġenituri tagħhom ilu jsir xogħol biex tinstab soluzzjoni s-sitwazzjoni li nsabu fiha dawn it-tfal hekk intqal fi stqarrija maħruġa mis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija fejn ġie konfermat li d-Direttorat għall-Ħarsien tal-Minuri qed jagħmel dak kollu possibbli biex jindirizza din is-sitwazzjoni fl-aħjar interessi tal-istudenti kif isir f'każijiet bħal dawn. Is-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija appella għal sensittività f'każijiet li jinvolvu minuri u persuni vulnerabbli fl-aħjar interess ta' dawk kollha konċernati. Appell simili twassal ukoll mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali illi konfermat illi diġà sabet placements għal dawn it-tfal ma' entitajiet mhux governattivi li jaħdmu f'dan il-qasam. It-tranzizzjoni lejn dawn il-placements ġodda se ssir fil-jiem li ġejjin u fi kliem il-Fondazzjoni ir-Rettur tal-Kulleġġ San Albert kien infurmat b'dan kollu qabel ma ħareġ l-istqarrija tiegħu. Il-Fondazzjoni qalet illi kien ikun għaqli li sitwazzjonijiet bħal dawn jitħallew għall-investigazzjoni u l-ħidma tal-professjonisti responsabbli meta jsiru rapporti ta' dan it-tip.